in the heart from the sea and sand till the sun comes up again. Time for a champion, soothe the soul of the land. Awwissu ta' din is-sena bdierek il-Gżejjer Maltin b'medja ta' kważi 11 il-siegħa xemx kuljum, għal total ta' 334 siegħa ta' xemx. U x-xemx saħnitna mhux ftit kif din is-sena awwissu kien iktar sħun milli mistennin. Fil-fatt, it-temperatura medja kienet grad punt 2 ogħla minn normal. Fl-istess waqt però l-ogħla temperatura kienet ta' ftit iktar minn 38 grad Celsius. Temperatura massima li kienet iktar baxxa minn dik ta' Lulju u kważi 6 gradi iktar baxxa minn l-ogħla temperatura rreġistrata f'Awwissu, dik tal-1999. Intant nofs ix-xahar ta' Awwissu tagħna ftit tan-nifs b'waqfa misħana kif it-temperatura niżlet għal ftit iktar minn 21 grad f'Santa Marija. U konferma ta' erf missirijietna meta kienu jsostnu li Awwissu x-xemx taħarqu u x-xita tmissu, fit-23 tax-xahar niżlu 4 millimetri xita. Il-baħar ukoll kien sħun, temperaturi li varjaw bejn is-26 u kważi 29 grad. Bla dubju dawk li żaru pajjiżna biex igawdu x-xemx qalila fuq il-Gżejjer Maltin ma ħarġux iddiżappuntati, anke għax Awwissu kien inqas imsaħħab minn normal. U fil-waqt li fil-25 ta' Awwissu gawdejna iktar minn 12 siegħa xemx, fit-12 ta' Awwissu kellna biss ftit iktar minn 6 sigħat. U kollox ma kollox Awwissu minn barra li kien iktar sħun kellna wkoll inqas riħ b'6 nozz minflok is-6 u nofs mistennijin f'dan iż-żmien tas-sena. B'hekk Awwissu sħun ieħor għadda u mar u t-temp qed jerġa' jifriska bil-maltempata ta' ftit jimilu fakritna li għall-grazzja ta' bosta u bdieqa għal ħafna oħrajn dan l-istaġun verament riesaq lejn tmiem.